F'dawn l-aħħar ġranet il-Prim Ministru ddikjara li mingħajr il-barranin ma nkunux nistgħu nħallsu l-pensjonijiet. Allura nerġgħu mmorru lura mela keċċil kulħadd il-barra, mela nċekknu l-ekonomija, mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet, mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena. Iżda dan l-argument ma jreġix, ma fih l-ebda loġika, kif spjegat il-UHM Voice of the Workers fi stqarrija maħruġa minna fejn qalet li l-pajjiż mhux qed jippjana u jħares il-qudiem sabiex il-pensjonijiet ikunu mibnija fuq pedamenti sodi. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jinsisti li l-pajjiż għandu bżonn pjan fit-tul f'diversi oqsma, inkluż is-settur soċjali u l-qasam tax-xogħol. Dwar dan Adrian Delija qed ikun ċar ħafna fejn jibqa' jinsisti fuq il-bżonn li bħala pajjiż ikollna pjan fit-tul. Dwar it-teddida fuq il-pensjonijiet tkellem Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Il-pjan naraħ wisq fil-qasir u jiena għalija il-pensjoni għandha tinstab is-soluzzjoni tagħha fil-lokalità tagħna. Il-UHM qalet li wieħed ma jistax jeskludi li numru ta' barranin jibqgħu jgħixu Malta bid-drittijiet ugwali daqs il-Maltin fejn jidħlu servizzi soċjali bħal sptarijiet b'xejn u pensjoni taż-żewġ terzi. Dawn il-benefiċċji allura jispiċċaw ta' pis fuq il-pajjiż. Barra minn hekk anke f'każ li dawn il-persuni jitilqu minn Malta wara diversi snin, dawn meta jaslu għall-età tal-irtirar ikollhom dritt li japplikaw għall-pensjoni minn Malta. Dan huwa wkoll pis fuq il-pajjiż. Josef Vella żied illi jekk xi wħud minn dawn il-ħaddiema jibqgħu jgħixu f'Malta huma wkoll ikollhom dritt tal-pensjoni. Meta l-Prim Ministru qed jitkellem u jgħid li l-pensjonijiet tajjeb biex ikunu sostenibbli, biex ikunu nistgħu nħallsu l-pensjonanti tal-lum. Għandna bżonn il-barranin, naħseb li nkunu qegħdin naraw u nħarsu fil-qasir wisq. Ir-raġuni li jekk dawn verament il-pensjonijiet tagħna soluzzjoni tagħhom biex ikunu sostenibbli biex il-pensjonanti tagħna jirċievu l-pensjoni tagħhom fix-xahar irridu niddependu mill-eluf ta' ħaddiema barranin, mela dawn ħaddiema barranin irriduhom hawn fit-tul. U f'xi ħin dawn ħaddiema barranin se jsiru pensjonanti huma wkoll. Ħafna qed jistaqsu jekk dawn l-eluf ta' barranin li qed jgħixu f'Malta u x'qed iħallsu l-bolla. Wieħed ma jistax jeskludi li numru minnhom qed jaħdmu bil-moħħbi u la jħallsu bolla u lanqas income tax. Il-UHM Voice of the Workers qed tgħid li waħda mill-miżuri li l-Gvern għandu jieħu sabiex nibdew nibnu pedamenti sodi aħjar milli għandna llum hija li l-flus li nġabru mill-bolla jmorru kollha f'fond apposta u separat. Minn dan il-fond jitħallsu biss il-pensjonijiet u s-surplus li jkun hemm jiġi investit ħalli dan il-fond jibda jikber u jissaħħaħ għall-futur. Dan sabiex ma nibqgħux niddependu fuq il-barranin biex il-pensjonanti jirċievu l-pensjoni.